għanna u wkoll fil t-iġrija tal-program din it-tiġrija ser niftu il-kampjonat ċisklag summer Championship għal-zwimel tal-klassi premier fejn għanna propju bil-numru 1 il-debutanta Rosie Access bil-numru 2 Diza Dukurtil 3 tambat insibu l-Melbi Drake bil-numru 4 Capris De Kos 5 kumba kuki bil-numru 6 venale, seba victory wind bil-numru 8, kena zima l-skraċċat biex bil-numru 10 mbaħt nsibu l aros line 10 jala din il-tiġrija. Taj eros għawek bidu uffiċjali minna uftit momenti uħral dawn l-1640 metru tal-klassi premier bidu uffiċjali propju nata taftit tal-momenti jilu r-Rosi XS emmek man rail rejl bidu veloċi għalija aktar il-barra minna emmu kol il-bidu pozittif ta' l-oħrajn, fostom Melby Drake kif u kol aktar il-barra min dan emmu kol il-zimel emmek propju il-debba kumbaku kħi għdiza dukurtil min post ta' dar il-leader Rosie XS li flimkien ma Karl Karwana u għet il-debut taħħa din il-debba zvediza ta' Sebastin għet jinexila tiħu il-lead meta fadal madwar 1200 metru għat ta' ta' din t tletiġrija Rosie XS fil-kmant minn dik li jadiza dukur til wara jamel drake u għazimel tal-naħta barra tlita fuq naħta barra għadu jgħat iġri un baħt dak li juwa il-debba kumba kuki ta' George Attart i f'dikal ordin bat għanna l-venale u għanna u ma mal naħta li l-Marvik Buġeja permezz ta' Aros Line, wara dawn un bat zwimel oħrajn li għedin it-lajn ta' jep fostom Capris Dekos u Victory Wind biex begzin il-fazi ta' li t-iġri jajkomplu emmek t-lajn għal-dritt tal faċċata jessa dawn il-zwimel tal-klassi premjer fejn jenna dejjem l-Rosi Access fuq u d segwita mal naħta barra taħħa mek dejjem minn zwimel li għedin jġru fil-qrib taħħa fostom Melbi Drake u Kumba Kuki mal ta' barra u koll għet jkomplu javvanzaw aktar veloċi jemmek nistaw najdu li ta' fuq naħda barra u għavvena għale ta' rodni li jistajn eċilu imure fil-tini pozizjoni minn l-istess Melbi Drake u diza du kurti li għet jiprofa minn għara dar il-lider Rosie X sa' u għek tara man naħda barra taħħa l-venali jemmek rassim brazni l-fazza tiġri għavvenali per għin eċilu jihuftit marġni tal-vantaċ id-dur fuq u dim dritta finali Rosie X terġa di prova għawek tiħu ċans taħħa diza du kurti il ta da dawn veloċi għal Ivan Stivalja Diza du kurtil li diħu il vantacċa minn dak li juwa u kol Aros Line diza du kurtil għawek u Ivan Stival jħorġu rebbiħa minn Aros Line unbat kenna l-Kapriz Dekos minn Venale mek fi tijet u rraba pozizjoni diza du kurtil rebbiħa għawek flimkin ma sida Ivan Stivala segwit tul li ġrija kolla l-Rosie Access sa' unajdu Waradara għara dara il-triq fil-gurva deret forsi in abzed faċli u kol minn vena pero il-reġi xittajjeb diza dukurt il-tiġrija taħħan istanajdu għek bdiet fl-ħar 250 metru fejħarġet li ta' fuq naħda barra u bi sprint mill-izbaħ il-nexila toħroċ rebbiħa għawek u dim lajn un bat rajn il-kapriz de vena għal u fit